għalek jataw qoddimkom dill-emozzjoni. Għax naf, naf illi rġajna roddejna l-pajis lura lill-poplu tijaw. Raddejnilkom lura pajis fejn kontrarju għal-erba snilu, fejn il-ġenituri kellhom dubju jekk rax l-aħjar żmien għal-pajisna. Kellhom dubju jekk kuliedhom u mhix ħajkollhom iċ-ċans li jgħixu f'pajjiż b'opportunitajiet daqskemm kellhom huma. Illum qed irroddulkom lura pajjiż fejn kulhom u kull missier, kull ġenitur nafu li wliedna ħajkunu aħjar minna.